الرسول hawnhekk quddiem il-każin jew is-siġġijiet kulħadd jista' jwissiġġu hawnhekk ħalli nagħmlu ftit ħin ta' riflessjoni. Nikkonsidraw u nikkontemplaw il-ħames mixi hawnhekk ta' Ġesu. Meta mingħand Pilatu mexxew għal-Ant Erodi. U dan ferħan sejtir fil-vojt il-abla beda għax ħasbu saħħar kbir. Imma brasu sew baxxuta Ġesu baqa iżomm iskiet. Ma ta' ebda tweġiba għal 1000 mistoqsijiet. Fil-Evanġelju skont San Luka. F'dak iż-żmien, Pilatu qal lill-qassisin il-kbar u lill-kuttra tan-nies: ebda ħtija ma nsib dan il-bniedem. Iżda huma baqgħu jinsistu jgħidu hija tixewwex lill-poplu u jgħallem fil-Ludija kollha, ibda mill-Galilea sa hawnhekk stess. Kif sema dan, Pilatu staqsa jekk dan raġel kienx mill-Galilea. U meta sar jaf li hu kien min-naħa illi kien jagħmel minn Erodi, bagħtu quddiem. Għal f'dawk il-jiem Erodi wkoll kien Ġerusalemm. Erodi ferraħ ħafna meta ra lil-Ġesu. Għax minn dak li kien sema fuq kien ilu żmien jixtieq jara. Bid-tama li jara xi sinjali minn Alla. U għamillu bosta mistoqsijiet. Imma Ġesu ma wieġbu xejn. Il-kelma tal-Mulej ilek Krist. Erodi kien ta' parsi mexxej tal-Galilea.
Fil-fatt ma kien xejn għal pupazz tal-Ruman. Kien mimli bih innifsu u superfiċjali. Ta' miskin li kien, ħaseb li Ġesu kien bħalu. F'din il-ħames mixja mnikta tiegħu, Ġesu għadda f'idejn id-drieħ politiku tal-Lut. Għalkemm tul il-ħajja tiegħu ta' predikatur kien sejjaħ ħafna pubblikani jew tradituri għal walajja. F'din l-okkażjoni ma qal ebda kelma. L-emil tiegħu kien jitkellem għalih. L-innoċenza u l-skitt tiegħu kienu biżżejjed biex l-skitt tiegħu għamel quddiem lejra tal-qassisin u l-biża' ta' Pilatu. Is-seta morali tiegħu ma kienitx ġejja mis-saħħa artifiċjali tal-liġi jew tal-awtorità formali, iżda mill-qawwa tal-Ispiritu, mir-rabta mistika tiegħu mal-provvidenza ta' Alla. Dan la seta' jifhmu jew jenħu Erodi, l-qassisin u lanqas Pilatu, għax huma kienu lkoll nies ta' djufija kbira, nies li jserħu l-personalità tagħhom fuq is-sigurtajiet folot ta' ħwejjeġ esterjuri. Illi ngħidu flimkien, int Ġesu it-triq, il-verità u l-ħajja. Int Ġesu it-triq, il-verità u l-ħajja. Int Ġesu l-aqwa rigal ta' Alla lilna li fik jinġabru b'mod sħiħ u perfett ir-rigali kollha li jagħtina bla waqfien. Int Ġesu it-triq, il-verità u l-ħajja. Int Ġesu, il-messaġġier perfett tal-kelma ta' Alla u fl-istess waqt il-messaġġ sħiħ ta' din l-istess kelma divina. Int Ġesu